Kif inhi l-proċedura ġimgħa wara l-qari tal-budget ikun imiss lil kap tal-Oppożizzjoni biex jagħti tweġiba tiegħu. L-istess se jiġri tnejn hekk kif fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija mistenni jagħti rendikont dettaljat tal-proposti konkreti tal-partit immexxi minnu bl-iskop li pajjiżna joħroġ mill-problemi li daħħalna fihom il-Gvern Laburista fl-aħħar 7 snin. Adrian Delija mistenni jispjega kif il-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma maħsuba biex il-vulnerabbli, id-dgħajfa u dawk fix-xifer tal-faqar ikunu mejjuna b'mod konkret ħalli ma jibqgħux jgħixu fl-inċertezza. Għax minkejja ċifri ċari li regolarment qed joħorġu anke mill-NSO mill-Eurostat, il-Gvern la jrid jisma' u lanqas jikkonsulta. Fil-fatt fil-budget tas-sena d-dieħla wera li jiġi jaqgħu jqum minn dawn ir-realtajiet diffiċli li hemm min qed jgħix ta' kuljum. Adrian Delija mistenni juri kif jekk għall-Gvern l-individwu fit-tbatija u fl-inċertezza m'għandu l-ebda sinifikat għall-Partit Nazzjonalista l-impennu li ħadd ma jaqa' lura. Għalhekk u se jkun qed jinsisti wkoll li l-Gvern jeħtieġ jibda jifhem li l-kundizzjonijiet xejn xierqa tax-xogħol fil-pajjiż qed iwasslu għal żieda fil-faqar minħabba li dħul mhux ilaħħaq mal-ħruġ bi spejjeż jiżdiedu dejjem aktar. Min barra dwar setturi soċjali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista mistenni jsemmi wkoll proposti li l-partit ħejja għal setturi daqstant ieħor importanti mis-saħħa sas-saltna ta' dritt mill-libertà tal-espressjoni sal-edukazzjoni. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu l-ġimgħa li għaddiet, Adrian Delija fisser li l-budget 2020 ma jsolvi xejn mill-problemi li ħoloq il-Gvern Laburista stess. Budget xogħol mill-idejat u mis-soluzzjonijiet ġodda kif ukoll wedijiet riċiklati li ma twettqux fis-snin li għaddew.